Fl-aħħar sigħat reġa' waqaf jaħdem l-inċeneratur tal-Marsa bil-kelliem ewlieni laburista l-ambjent Leo Brincat jiddeskrivi dan l-iżvilupp bħala farsa. L-inċeneratur waqaf jaħdem mill-ġdid minħabba li waqgħet biċċa sement li saret inqas minn xahar ilu. Bid-diriġenti tal-Waste Serve jidher li qed jagħmlu minn kollox biex jerġgħu jixxielu l-inċeneratur, possibilment minħabba struzzjonijiet minn ta' fuqhom. U dan wara li m'hemmx fejn jiġi maħżun aktar minn 650 tunnellata ta' skart li diġà hemm lest biex jinħaraq u li nġabar kawża tal-waqfien ta' spiss ta' dan l-inċeneratur. Leo Brincat jistaqsi jekk hux normali li parti li sewwiet fl-inċeneratur reġgħet sofriet ħsarat f'inqas minn xahar u jekk dan l-impjant huwiex daqstant fraġli. Fid-dew ta' dan iżviluppi naħseb li l-insistenza tagħna li għandu jkun hemm audit indipendenti tal-operat tal-impjant tal-Waste Serve huma relevanti iktar minn qatt qabel. U jien naħseb li l-uniku ħaġa li tista' żżomm il-Ministru u l-Waste Serve milli jagħmlu dan huwa jekk għandhom xi faħam miblu. Brincat jgħid li l-Gvern għandu jippubblika rapporti bil-pariri li ngħata mill-esperti li nġibu minn barra u jgħid jekk mexix fuq dawn il-pariri. F'dawn il-każi ċittadini li jħallsu t-taxxi għandhom dritt ikunu jafu minn se jġorr ir-responsabilità politika ta' dak li qed jiġri fl-inċeneratur tal-Waste Serve. Temm jgħid Leo Brincat.